l-istorja ta' kull filgħodu. Ejja ħaffef għax sar il-ħin. Mhux aħjar milli niekol ċereali norqod kwarta żejda u murara mhux xorta nkun diġà kilt li kelli tagħtini ommi, il-kolazzjon huwa kollu ħela ta' ħin. Il-kolazzjon fil-fatt iktar ma għadda żmien iktar inqisuh bħala waħda mill-ikliet importanti tal-ġurnata. Ir-raġuni mhijiex biss għax kolazzjon u għax bil-forsi tkun breakfast u għax tkun cereal, imma għax inti il-ġisem ġejjin minn mument li jkun starved, mument li ma kienx kil, pers li nkunu rqadna, jekk ovvjament ma nkunu ġejjin minn shift, u ovvjament il-kolazzjon ħajtina dik l-enerġija li l-ġisem irtibda biha. Issa ħafna minn nies jaħsbu li l-kolazzjon hija xi ħaġa li bil-fors kif inqumu għall-ħars ma neħdux, imma importanti li wieħed qassam ħafna l-ikel għax naħseb wieħed mill-kunċett importanti tal-ikel huwa li nqasmu l-ikel matul ġurnata. Jekk nimissjaw il-kolazzjon qed nimissjaw waħda mit-tliet ikliet li huma importanti fil-ġurnata u għalhekk importanti li nintegrawh u niftakru illi nieħdu kolazzjon illi għandu dawk in-nutrijenti li bħal fibra tajjeb il-ħalib jekk aħna qed nitkellmu fuq cereal tajjeb u importanti li nintegraw dan fid-dieta tagħna u ma nimissjawx. Drabi jekk ma nibdewx bla kolazzjon ħafna drabi ninsew kważi nieklu jew ikunu battarti jew nibdew il-ġurnata b'ikel differenti. Illum il-mentalità qiegħda tinbidel u fil-fatt huma ħafna dawk li verament qed isibu l-ħin biex jieħdu kolazzjon tajjeb. Oħrajn jieħdu l-kolazzjon magħhom fuq il-post tax-xogħol. Imma x'inhuma n-nutrijenti l-aktar importanti li rridu nikkonsmaw fil-ħin tal-kolazzjon? M'hemmx regola ġenerali li bil-fors, pereżempju aħna kolazzjon meta ngħidu fuq breakfast, ħafna drabi naħsbu biss li huwa cereal. Ovvjament insibu nies li cereal ma jogħġobhomx. Allura importanti li jkun hemm integrazzjoni. Imma importanti li kull kolazzjon u kull ikla, apparti l-kolazzjon, ikun hemm nutrijenti li aħna fil-ġurnata aħna qed nippruvaw nsostnu bħal pereżempju l-fibra li hija nieqsa ħafna drabi mid-dieta tagħna u l-fibra ħafna drabi tinsab fiċ-ċereali tajjeb li jkunu high fiber u anke minn hops tajjeb li jkollu fibra aktar għolja. Importanti il-dairy product li ħajtina l-proteini u ħajtina wkoll il-kalċjum u ovvjament nażlu affarijiet oħra illi dawk in-nutrijenti li naħsbu illi aħna matul il-ġurnata mhux se nigwadanjawhom. Bħal pereżempju maċ-ċereali jekk xi ħadd iżid il-frott, pereżempju miegħu ħajżid ċertu nutrijenti oħra miegħu. Ġifieri lan mhux kemm inkabru l-kolazzjon imma li n-nutrijenti ta' ġofih ikunu rich, in-nutrijenti ta' ġofih ikunu xi ħaġa li aħna huwa importanti ħafna għall-ġisem tagħna. Jeżistu ħafna studji li jikkonfermaw l-importanza tal-kolazzjon kuljum. Hemm min jgħid li meta wieħed jieħu kolazzjon tajjeb, imbagħad m'għandux għalfejn joqgħod iħabber rasu dwar se jiekol matul il-ġurnata. Kolazzjon tajjeb jiġifieri huwa biżżejjed biex jieħu post l-ikla ta' nofsinhar u ta' filgħaxija? Il-kolazzjon pers li hija waħda mill dawk it-tliet ikliet illi aħna nsostnu tista' tagħmel parti fil-fatt kellna ħafna nies illi l-ikla l-ħafifa tajjeb tal-ġurnata x'aħna s-soltu l-ikla għandha tkun maqsuma għandek il-kolazzjon, għandek ikla ħafifa, ikla żgħira tajjeb u l-ikla l-maġġura. Billi wieħed jaqleb tajjeb is-sitwazzjoni jekk il-kolazzjon naħsbuh li huwa cereal, wieħed jista' jagħmilhom matul mument ieħor fil-ġurnata, ġifier mhux bil-fors hija xi ħaġa ta' bil-fors ta' filgħodu. Jista' jkun ekwivalenti għal xi ħaġa oħra, pereżempju l-ikla l-ħafifa, tajjeb imma ħafna drabi ma tkunx ekwivalenti għall-ikla l-maġġura. Tajjeb ġifieri fejn meta tngħidu ikla maġġura, ġifieri tkun ikla li ħadtina aktar enerġija, iktar kaloriji, tajjeb u ovvjament iktar nutrijenti oħra. Ġifieri importanti li wieħed jista' jaqlibhom dawn il-kolazzjon l-ikla l-ħafifa u l-ikla l-maġġura jista' jaqlibhom. Importanti li l-ikel ikun individwalizzat, tajjeb it-tip ta' ikel u l-ammont l-iktar għax it-trikk ħafna drabi huwa kemm wieħed jiekol għax dak li ħajjagħmel effett fuq il-ġisem tiegħu u għalhekk importanti li l-kolazzjon il-qis tiegħu ikun individwalizzat. Fatt kurjuż hu li l-famuż kolazzjon għall-Ingliża oriġina sa mill-1300 u ħafna Ingliżi kważi isuh bħala l-platt tradizzjonali tagħhom. Fis-seklu 14 il-kolazzjon għall-Ingliża kien opportunità biex in-nies tal-kampanja juru l-ġid tagħhom. Kif ukoll kien idea tajba biex jissoċjalizzaw mal-ħbieb sa mis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Tikka aktar fuq saħtek. Kollha kemm aħna fil-kċina tagħna jkollna xi ikel ipproċessat. Iżda tajjeb li nifhmu li dan l-ikel jiġi ipproċessat biex tiġi kontrollata l-bakterja u għalhekk l-ikel idum aktar.
Li proċessar tal-ikel inaqqas xi sustanzi, minerali u vitamini li jkun hemm fl-ikel naturali. It-toma tal-ikel ipproċessat mhijiex it-toma naturali u dan għaliex mal-ikel jiżdiedu ħafna mluħa, kulur u sustanzi artifiċjali. Importanti li nikkonsmaw l-ikel ipproċessat b'moderazzjoni, peress li dan it-tip ta' ikel jista' jwassal biex ma nkunux kapaċi nikkontrollaw il-konsum tiegħu. Tajjeb li noqogħdu attenti x-ċereali niklu fil-ħin tal-kolazzjon, peress li anke hawnhekk jista' jkun hemm prodotti li fihom ikollhom ħafna sustanzi miżjuda. Tikka aktar fuq saħħtek għada.